Wara li l-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista tal-2013 issarraf f'kuntratt skandalus li sewa u għadu jiswa lil poplu Malti l-miljuni u fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, il-Ministru Miriam Dalli 9 snin wara tibqa' tiddefendi l-kuntratt oxxen li ntrabat bih il-Labor fl-aħħar snin u terġa' tikkonferma li mhux se tinħall mill-kuntratt tal-Electrogas. Dik tal-kuntratt tal-Electrogas. Għandek ix-xiri tal-pipeline, ix-xiri tal-gas minn sors wieħed u wkoll wieħed mix-shareholders huwa implikat fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Kif ħajrna xilek tinħall minn din il-kobba? Mela meta din nitkellmu li sors wieħed tajjeb li niċċaraw li meta din nitkellmu dwar l-energy mix ta' pajjiżna għandna l-għażla minn fejn nixtru wkoll. Ġifieri b'dan mod ħadħollha l-kobba. Inti l-kobba tħollha għaliex inti tara li jkollok iktar sorsi minn fejn tista' iġġib l-enerġija tiegħek. Dwar dan il-kellim tal-Partit Nazzjonalista dwar l-enerġija Ryan Kallus kien ċar li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech iħoll il-pajjiż minn kuntratt li kien fost il-fatturi li daħħal il-pajjiżna fil-lista l-griża. Dan huwa l-kuntratt tal-Electrogas. Isu piġama. We have a problem on all counts with Electrogas. Reputazzjoni, m'għandniex il-possibilità nixtru minn fejn irridu, allura aħna iva ninħallu minn dal-kuntratt, innaqsu l-korruzzjoni li hemm f'dan il-proġett, il-profitti li sejrin minn l-Electrogas naddum lill-konsumaturi u l-komunità kummerċjali u nkomplu iva nibdew paġna ġdida f'dan is-settur. Waqt dibattitu organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ propju dwar l-enerġija, diversi esperti xeħtu dawl fuq dawk li huma l-isfidi ta' pajjiżna f'dan is-settur. U ma qablu li Malta għadha lura ferm f'dak li pjana l-enerġija rinnovabbli u l-kriżi fl-Ukrajna se tpoġġi sfidi akbar milli kellna diġà fuq dan il-qasam u li qegħdin tard wisq fil-waqt li l-Ewropa qed tagħmel avvanzi maġla ħafna meta mqabbla ma' pajjiżna. Fost dak li qed jipproponu l-esperti hemm l-enerġija li ġejja mill-imtieħen tar-riħ, kif semma l-Inġinier Michael Mifsud. Ma jistax ikun illi nibqgħu niddiskutu fuq l-enerġija pereżempju tar-riħ. Irridu nibdew inħamġu dejna biha. Xi ħaġa li ilha parti mill-pjan tal-enerġija tal-Partit Nazzjonalista. Sena ilu, aħna nedejna proġett, nedejna il-politika tal-enerġija bbażata primarjament fuq proġett maġġuri ta' skala maġġuri ta' impjant ta' irdiden tarih fil-baħar. Aħna mhux ħammuru l-Montenegro biex ninvestu f'enerġija tal-irdiden tar-riħ illi xi ħadd xtra kien hemm xi ħadd li istra 3 miljuni u mbagħad wara ġimagħtejn biħa ilna Malta 7 miljuni. Intant waqt diskussjoni wkoll dwar it-trasport pubbliku l-Kamra tal-Kummerċ insistiet li t-trasport b'xejn mhijiex soluzzjoni. Aħna ma nemnux illi 9.6 miljon illi se jingħataw għall-trasport pubbliku b'xejn se jżid it-take-up. B'Mirjam Dalli tispiċċa tattakka li l-kollega tagħha jinborġ bil-falliment tiegħu fit-traffiku. Jiena nkun fit-toroq bħalkom, ġifieri taraħ it-traffiku. Sparat ukoll fuq il-proġett Stilla tal-Labor dak tal-metro li b'tant pompa tressa il-qoddim bħala is-soluzzjoni għal problemi kollha ta' trasport f'pajjiżna. Bil-Ministru Laburista stess tajt li dan lanqas ma huwa soluzzjoni. Fuq il-metro hemm studju li jrid jiġi diskuss, però ejja nitkellmu fuq metodi oħra ta' U dan fil-waqt li fil-bidu tad-dibattitu provat tirridikola l-lider tagħha stess li għamel kampanja sħiħa iqalleb fil-pata flunkarti li qed ikollu qudiemu f'kull okkażjoni fejn irid jitkellem. U fil-fatt l-unika karta li ġibt miegħi botta xejn sottili għal Roberta Bela li Mirjam Dalli se tkun qed tikkonfronta b'mod dirett wara li l-mexxej Laburista għażel li jikkontesta fuq l-istess distrett tagħha.